F'reazzjoni lil mezzi tax-xandir il-moviment Żwieġ bla divorzju qal li tfal huma lanqas li qed jingħataw leħen fil-kwistjoni tad-divorzju u mal-aktar li se jintlaqtu. Arter Gallia Salamone qal li bid-divorzju bla raġuni l-istat qed jgħid li tfal li persuna oħra se tieħu post omma u missiera. Salamone, x'differenza tara fit-tbatija li jbagħtu tfal minn separazzjoni ta' koppja għal tfal li jkunu biex ngħidu hekk jgħaddu minn separazzjoni li twassal għal divorzju? It-tfal dejjem ibatu, fis-separazzjoni l-ewwel ħaġa tibqa' miftuħa it-triq għar-rikonċiljazzjoni u fit-tieni lok kif għatlek bid-divorzju it-tieni familja se jkollha drittijiet ġodda. Gallia Salamone qal li fost id-drittijiet il-ġodda li jkollha t-tieni familja hemm il-manteniment, sitwazzjoni li fi kliemu tista' twassal biex jinħoloq faqar ġdid. Soluzzjoni tipproponu għal fatt li għandna kwart ta' tfal li jitwildu barra żwieġ. X'soluzzjoni tara dawn it-tfal? L-ewwel ħaġa ċertament li mhux li ngħiruhom b'ismijiet li ma jixirqilhomx. It-tieni ħaġa hija diżonestà li nippruvaw nagħtu l-impressjoni li bid-divorzju se jonqos in-numru ta' tfal li jitwildu barra ż-żwieġ. Skont Gallia Salamone, l-istat għandu jneħħi kull forma ta' diskriminazzjoni bejn it-tfal.